Wara sentej pandemija l-bandisti tal-banda tal-Partit Laburista kienu ħerqana biex jirritornaw lura bil-kbir biex joħolqu l-briju permezz tad-daqq tagħhom. Il-banda tal-Partit Laburista jimżewqa b'madwar 200 bandist li b'mod volontarju jagħtu spettaklu waqt attivitajiet ta' ċelebrazzjoni organizzati mill-partit fejn One News tkellem mas-surmast tal-banda, David Aġus, dwar il-ħidma tal-banda. Nieħdu ħsieb aħna għal ċertu events li jkun qed itella l-partit li jitolbuna biex nagħtu s-servizz tagħna, hemmhekk aħna nippreparaw biex naqdu l-bandisti l-ewwel nies, ovvjament għax inti għal kull servizz tittar minnu disponibbli, u wkoll għal kull tip ta' servizz, ġifieri pereżempju bħallum fl-ewwel ta' Mejju il-banda tagħmel dak il-marċ tradizzjonali tal-Belt li huwa sinonimu mal-banda tal-partit għax hemmhekk ikollna kontribut qawwi minn mużiċisti. Qal li l-banda bħalissa qed tippjana biex f'Novembru torganizza kunċert fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Dan il-kunċert se tkun qed tisponi mużika kemm klassika kif ukoll kontemporanja. Aġus li ilu jmexxi l-banda tal-Partit Laburista għal dawn l-aħħar 23 sena, mill-20 ta' Marzu tal-1999, spjega kif din il-banda nata l-bidu tagħha 94 sena ilu. Tul dawn is-snin kollha rat ħafna wuċuħ differenti u talent bil-bosta. Iżda aktar minn hekk rat imħabba u dedikazzjoni bla qies. Bħalissa l-volontarjat nafu wkoll wara il-pandemija li laqtitna ħa daqqat ta' ħarta u ovvjament bis-sem tagħna u bil-persistenza nkomplu nsaħħu dal-volontarjat biex is-soċjet di laqda tibqa' hemmhekk u dal-kumitat jibqa' hemmhekk bħala mod ħaj u jibqa' dej tu daw is-snin li ġejjin ukoll.